Il-ġurnata speċjali u ħanilkom minna hija speċjali. Is-6 ta' Novembru. Lejla nħoss li għandi naqsam magħkom fuq l-importanza li l-ġisem ta' Kristu jitlob u li aħna bħala l-poplu tal-la nitolbu u speċjalment fi żminijiet li aħna qegħdin innejxu. Imma ejja nitolbu biex il-mulej mexxina f'dan il-meeting il-lejla, f'din il-service il-lejla u nħallu l-Ispirtu Santu jitkellemu. Missi Qadis, tkellem inti minn fommi il-lejla u tkellem inti mal-poplu tijak mulej. Mexxina dejjem fil-verita sħiħa tijak mulej. U ġib glorja lill-ismek mulej Qadis. Ringrazzjawk tal-barkit, ringrazzjawk tal-privileġġ li aħna nistgħu nissejħu u lidek. U lilek mulej nagħtu kull ġieħu glorja min issa għall-eternità f'isem Ġesu Kristu Sidna. Amen. Morru fil-ktieb ħammorru fil-ktieb ta' l-iktar waħda mill-iktar skritturi popolari nemmen mal-Kristjani fit-Tieni Kroniki. Thank you, Lord. Tieni Kroniki kapitlu 7. Thank you, Holy Spirit. Fit-Tieni Kroniki kapitlu 7. L-iskrittura titkellem mal-poplu tiegħu fuq pratikament Alla tgħid dan il-kliem ara in a nutshell. Jekk intom tridu bidla, jekk intom tridu il-bidla, titlob. Jekk inti trid bidla f'din id-dinja, poplu tiegħi trid titlob. Toqgħodx tħares lejn is-sema u tgħid, Alla, inti x'ħad tagħmel m'inti ħad tagħmel xejn. Toqgħodx twaħħal falla meta l-affarijiet ma jseħħux, għalkemm Alla dejjem huwa sovran, però hemm kunċett li ħafna ma jifhmuhx. Alla għandu l-qawwa kollha. Imma ma jfissirx li jista' jagħmel kollox. Għandu jekk irid jista' jagħtas u aħna niddiżintegraw. Għandu dik il-kapaċità. Imma ikun qed jaħdem kontra tiegħu stess. Għaliex Alla wkoll għandu ċertu prinċipji li hu stess ma jistax jagħmel violation tagħhom x'inkella jispiċċa jidneb. Alla ma jgdibx. Sewwa meta aħna ngħidu Alla jista' kollox vera u hekk wieħed mill-ismi tiegħu. Imma Alla ma fajt ma jistax jigdam, ma jistax jigdeb. Ma jistax imur lura minn kelmtu. Ma jistax jikkontradixxi x'qalu stess. Mela hemm affarijiet li ma jistax. Sewwa imma Alla fit-Tieni Kroniki f'bosta postijiet oħra u għalhekk ridek titlob. U importanti li jiena u inti nitolbu. Meta nitolbu mhux jiġifieri ngħid talba li aħna msejħin għal ħajja ta' talb. Fit-Testament il-Qadim, fis-Salmi u anke postijiet oħra hemm skrittura fejn tgħid. Alla jgħid bħalma qal Ġesu fit-Testament il-Ġdid fil-Evanġeli li dari jiena rrida tkun dar ta' talb. Importanti li aħna niġu nisimgħu il-kelma, nixxierku, nfaħru lil Alla, imma dar Alla jew dar fejn jimbtaqa' fih il-poplu tal-Alla, Alla jrida number 1 dar ta' talb. Issa, dik mhux l-unika darba li titlob dan, jiġifieri għax ma tiġix fid-dar fejn hemm il-ġemma ma titlobx, għax inti wara kollox fis-Skrittura tgħidlek ukoll anke inti d-dar tal-Alla. Għax inti l-tempju tal-Alla, inti ġor l-Alla, Alla jġor lilek imma fl-istess ħin ukoll inti ġor l-Alla għax inti t-tempju tal-Ispirtu Santu, inti t-tempju tal-Alla ħaj. Allura waħda mill-affarijiet li Alla jrid minni minn għandek hija li aħna nitolbu kontinwament. Nżommu talb, nżommu xirka ta' talb. Għalhekk Ġesu jgħidlek fil-Ktieb ta' Luqa 8 jgħidlek itolbu mingħajr ma tifqu, bla waqfin. Kif jista' jkun titlob mingħajr ma tieqaf? Tittorqod, tittiekol, tittinħasel, titmur għax-xogħol, kif jista' jkun?
Għax it-talb ma jfissirx bil-forsi inti dejjem titgħid xi ħaġa, imma jfisser li inti tiżżomm kontinwament komunjoni. Qed tifhem? Inti meta tgħidli, inti jekk inti tgħix ma' martek jew ma' żewġek jew ma' wliedek, intom qegħdin f'komunjoni, ma mhux bil-forsi jien kollu titkellmu. Hemm komunjoni kontinwa. U Alla jrid komunjoni kontinwa. Alla jrid, number one, apparti li Alla dan għamlu tiġa bħala miraklu meta lilek weldek miġdid mill-ispirtu tiegħu u lilek għamlek it-tempju tiegħu tiġa għamlu iktar faċli u possibbli. Imma jrid ukoll li r-rida tiegħu inti titloba fuq din l-art. Amen? Halleluja. Grazzi Ġesu. Per eżempju, għandek skritturi, sew fl-ewwel Samuel kapitlu 12-23, Alla u anka fis-Salmi 51 vers 4 jindika bl-aktar ċar fejn il-nuqqas ta' talb u għadnub. Kont tafa li inti n-nuqqas ta' talb u għadnub? Ismawni, tħaltux id-differenza bej tittallab u titlob. Hemm differenza bej tittallab u titlob. Issa fit-Testament il-ġdid, it-talb jinbidel totali mit-Testament il-qadim. Għaliex fit-Testament il-ġdid jiena u inti il-pożizzjoni tagħna differenti totali mit-Testament il-qadim. Fit-Testament il-qadim meta inti kont qed tindirizza affarijiet kienu jitolbu għad-dinja jaslaten għal-mexxejja għan-nazzjonijiet. Jekk ħajtolbu qed jitolbu minn pożizzjoni fuq l-art. Fit-Testament il-ġdid jiena u inti meta nitolbu minn pożizzjoni fis-sema. Ma nafx jekk qed tifhmu għadi simgħu sewwa. Jiġifieri meta jiena u inti twilidna mill-ġdid, skont Efesin 2:6 waħda mill-iktar skritturi favoriti tiegħi, hija tgħidlek li inti ġejt imqajjem ma' Kristu Ġesu u ġejt impoġġi miegħu fis-smewiet. Jiena u inti meta nitolbu noperaw, il-legalità tagħna aħna hija mis-sema. Meta aħna nitkellmu bħala nistalla, meta aħna vera noperaw bħala nistalla li aħna msejħin nkunu, aħna nitkellmu mis-sema mhux fuq l-art. Il-bniedem jitkellem mill-art, il-bniedem talla jitkellem mis-sema. Avolja inti tkun qed tara lili fuq l-art, il-klimat jinstema minn fuq l-art, imma ġejjun inizjati, ispirati mis-sema. Għalhekk ibiddel il-bniedem, għalhekk jitrasforma l-bniedem, għalhekk ifejjaq il-bniedem, għalhekk ikeċċi x-xjaten għaliex dak il-leħen mhux ġej mill-art, dak huwa leħen ġej mill-ola post issa li huwa fi Kristu Ġesu. Qed tifhmu għalhekk importanti jiena u inti nitolbu. Issa ħa naqralkom daw it-tieni, ħa naqralkom daw l-iskritturi. Tieni Kroniki 7. Thank you, Jesus. Vers 14, din hija skrittura popolari ħafna ma' bosta Kristjani. Vers 14. U l-poplu tiegħi li fuqu jissejjaħ ismi, jumilja ruħu u jitlob u jfittex il-wiċċi. Qed itjhom kondizzjoni. Jekk intom poplu tiegħi, bħal intom Maltin kollha, dawk kollha li intom tgħidu li aħna nemmnu fil-mulej. Dawk kollha intom tgħidu jiena nħobb il-Ġesu. Dan huwa għalik. Mhux dawk biss li jiġu River of Love, dawk kollha li jgħidu jiena ta' Ġesu. Da tgħid lilek. Inti Alla qed jagħtik privileġġ immens kbir li qed jgħidlek inti tiegħi. Inti l-poplu tiegħi. U jekk inti titlobni jiena nbiddel l-affarijiet. Jekk inti titlobni jiena lest nbiddel nazzjonijiet. Jekk inti titlobni u verament tfittex wiċċi minn qalbek mhux talb ta' treddin jew nkella ta' drive-thru service, it-talb li verament tfittex il-Alla minn qalbek. Sewwa? It-talb li inti kontinwament f'komunjoni. Jiena u inti suppost kontinwament fil-preżenza tal-Alla, trid tagħmel messaġġ fuq da. Jiena u inti fil-vera sens tal-kelma teologikament kontinwament fil-preżenza tal-Alla. Ma mhux kontinwament aware tal-preżenza tal-Alla. Għax inti tista' tattiva tiffaċilitizza dak li inti aware tiegħu, jekk m'intix aware tiegħu ma tistax tiffaċilitza. Ma nafx hekk hux taqbduni. Dieħel iċ-channel ċar. Sewwa. Mela, ismaw, jekk il-poplu tiegħi
li fuqu jissejjaħ ismi. Aħna wenti jina wenti nissejħu ta' Kristu, Kristjani. Għalek idejquni l-ismijiet ta' denominazzjonijiet lili. U jekk inti tħobb il-Alla, int minn qed tismani, suppost jidejquli l ukoll. Għalek jina niddejjaqni meta ċertu waħwa jgħidu għax aħna Catholic, oħrajn jgħidu għax aħna Evangelical, oħrajn jgħidu għax aħna Protestant, oħrajn jgħidu għax aħna Pentecostal, oħrajn jgħidu għax aħna Orthodox. Ismawni, l-ebda wieħed minn dawk il-isem ma jġib ġieħ il-Alla. Isem wieħed biss iġib il-laħħa, dawk li jsejħu bismi ta' Kristu. Dik hija l-verità. X'meta inti tgħid jien ta' Kristu Kristjan, Kristjan jiġbaħ il-Kristu, segwaċi ta' Kristu, jiena ma nsegwix bniedem, nirringrazzja l-Alla tan-nistalla u hemm nistalla li jiena nħares lehom b'ammirazzjoni u hemm minnhom li jiena sottomess lehom ukoll. Imma jiena mhux tal-pastor, ningrazzja l-Alla ta' missieri spiritwali, imma mhux tiegħu fl-aħħar mill-aħħar jiena Talla. Intalla. Mhux il-pastor xerred demmu għalik, Kristu xerred demmu għalik. Mhux bil-pastor miet għalik, Kristu miet għalik. Għalhekk jiena ta' Kristu u nies li Alla fda lili bħala raj għalkemm intom tiegħi safert fis-sens ta' mhux bħala ownership, I don't own you. God owns you. Sewwa, imma tak poġġik taħt raj, taħt mister spirituali, fejn inti ħadd kompli tikber biex inti twettaq il-pjan Alla u ġib glorja l-Alla. Qed tifhmu? U jiena wkoll. Jiena wkoll iben xi ħadd ieħor, dan ħobb nitkellem ħafna fuq jien ukoll jien m'iniex orfni. Jien iben xi ħadd. Amen, imma anke missieri tad-dinja. Anke jiena għandi ulied illum. Mu ħanara l-ħadd iweġġalu liedi u ma naqbis fuq hekk. Imma naf li fl-aħħar mill-aħħar mhumiex tiegħi uliedi. Huma mislufa lili. Mhux jien tajthom il-ħajja. Anzi ningrazzja l-Alla kelli pjaċir biex għamiltom. Dan il-privileġġ li nieħu pjaċir nagħmilhom, imma mhux jien għamil. Tgħid li ma mhux inti u l-mara ħallattu fl-imkien. Għal dak li jiġħdu lill-Alla, ħanejlek isimgħuni għal dak li għandhom moħħhom ma ġiex iħħajġekjat. Inti tista' tħallat l-isperma mal-bajda kemm trid, anke jekk tagħmilha froġa jekk trid. Imma Alla biss li jitfal ħajja fik. Amen, halleluja. Allora da kollu qed ngħidlek biex intom tkunu tafu verament lil min jiena u inti suppost irridu nixbħu. Jiena nixbaħ hemm affarijiet li jiena nixbaħ il-missieri spiritwali fih, imma fl-aħħar mill-aħħar jiena u inti msejħin biex nixbħu lil Kristu. Qed tifhmu? Jiena rrid inġib il-glorja lil Kristu fuq din l-art. Amen nagħti bħalma tgħid l-Iskrittura għati l-nur lil min nur huwa devut, imma fl-aħħar mill-aħħar int wassal il-pjan Alla fuq din l-art. Amen, halleluja. U l-pjan tiegħu mela l-poplu tiegħu għal Ġesu qed jgħidlek, Alla tgħidlek, Alla hawnhekk Alla titkellem fit-Testament tal-Qadim, però nemmel kien Ġesu wkoll għax Ġesu kien jidher fit-Testament tal-Qadim. Jekk il-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi mela dawn huma Alla, ta' Kristu. Jumilja ruħu u jitlob. Daw għandna konferenza biss fuq tliet affarijiet, fuq l-umiltà, it-talb u x'fittex wiċċ il-mulej. Imma mela jumilja ruħu. U jitlob, mhux jittallab, mhux jiredden, jitlob. U jfittex il-wiċċi u jerġgħu lura mit-triq il-ħażina. Kiber il-ħażen f'pajjiżna? Kiber il-ħażen fid-dinja? Imma Alla da fuq tron. Ġesu ma tagħmel l-ebda differenza minnu l-President tal-Amerika, minnu għal-Prim Ministru ta' Malta, jew il-President tal-Ewropa, Jesus Christ is King. Halleluja. Halleluja. Imma aħna, believe it or not, tidnejlek 100% ismani. Għaliex taħseb Kamala Harris u l-grupp tagħha li nirringrazzja l-Alla ġew completely put to shame publicly for all the history of mankind. Alla neżżaħħom mill-gburja tagħhom u neħħihom minn nofs għaliex daw kienu nies li l-Kristjani jobodhom, il-Kristjaneżmu jobbodu dak li huwa sew, dak li huwa san, dak li huwa qaddis, dak li huwa santità. Sewwa Alla warrabhom minn nofs u tinnejlek minn warrabhom?
Mhux Trump ta' warrabhom. L-Alla tal-eżerċiti warrabhom minn nofs. Mhux il-Bibja tajda li hu jwaqqas Laten u hu jtellas Laten. Halleluja! Mela. Mhux il-bniedem jitella il-mexxejja, għalkemm il-bniedem għandu influenza bil-vot tiegħu. Għax kien hemm fil-Bibja fejn Alla qallhom il-mexxej li intom għażiltu dak mhux jien qed nażlu, intom għażiltuh. Biex aħna ma ngħidux bit-tajjeb u l-ħażin jitla' min jitla' fil-gvern. Jitla' min jitla' bħala President l-Amerika. Jiena nirringrazzja l-Alla li tella Trump, ħanamilkom bl-aktar ċor u jekk ma toġbokx m'għandix ma saqsejtekx l-opinjoni, dik hija l-opinjoni tiegħi. Sewwa, imma żgur mhux ħanejt Kamala Harris aħjar, żgur mhux ħanejt żgur. Kemm nirringrazzja l-Alla min jaf kemm ferħu l-anġli u kemm tredu d-demonji li waqqat f'isem Ġesu Kristu. Imma tibqa' apparti minn hekk, miskina jalla l-Garazza il-Muriet hija grazzja tindem lilha u l-pupazz liħor li għandu li kellha miegħu. Sewwa, imma isimgħuni aħwa, Alla tella lil Trump. Issa ma jfissirx li kull ma ħajamel Trump Alla ħajġelu jagħmlu. Trump ħali u bħalek ukoll għandu l-libertà. Eżatt, nemmen li Alla ħellislu ħajtu mhux darba darbtej. Sewwa, imma Alla jpoġġi l-bniedem bħalma poġġa lilek fuq ix-xogħol tiegħek, fil-knisja tiegħek. Kollox kull ma tagħmel inti jaħel Alla? Le, dawk in-nies li jfittxu r-rida tal-Alla għandhom iktar possibilità li ħajwet u r-rida tal-Alla fuq din l-art. Imma Alla għalinna l-inna, tagħna l-ċavetta kbira ħafna, muftiħ kbir, li bit-talb tagħna jista' jbiddel il-wiċċ tal-art tad-dinja. Issa jiena llum ħanaqsam magħkom taħt lid setana tal-Alla x'inħoss l-Ispirtu tal-Alla tiegħi f'dan iż-żminijiet. Ħankompli naqralkom. Il-poplu tiegħi, jekk il-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi u milja ruħu jitlob u jfittex il-wiċċi u jerġgħu lura mit-triq il-ħażina, jien nismagħhom mis-sema u naħfrilhom dunubithom u nfejqilhom lill-arthom. Ismawni, Alla jinteressaħ minn artek. Alla jrid ifejjaq l-artek. Daw l-aħwa għandna aħwa mill-Pakistan, għandna aħwa minn hemm ħafna persekuzzjoni ta' Kristjani ġewwa l-Pakistan, vera? Many Christians are being persecuted in Pakistan. ħafna Kristjani hemm qegħdin jiġu persekwitati ġewwa Niġerja. Dak iridu Alla? Naf li l-mulej għalinna li ħaniġu persekwitati, imma Alla mhux dik ir-rida tiegħu, jafx ħajjipprova jagħmel l-għadu, imma rida tiegħu li l-art kollha tisma' l-Vanġelu ħalli jsalvaw. Meta inti għandek pajjiżi li jippruvaw jeqirdu l-Kristjani minn nofs, dak mhux biss qed jagħmlu xogħol politiku, dak qed jagħmlu xogħol diaboliku. Biex min joqgħod jitkellem bħal balalu jew balala, iddaħħalx il-politika f'kollox Alla jidħol. Alla f'kollox jidħol. Jekk jitkellmu fuq Kamala Harris, sewwa Kalla ma jonti Harris dik. Sewwa li ridet l-abbord id-disa xhur tqala kollu. Anka waqt il-presidenza tagħha, għalkemm di qatt ma vvotawla, ġast tażluha, ġifieri żgur ma ħaqqix kienet hemm, x'hemm differenza bej titla' bil-voti u xi ħadd tażlek. Sewwa ġifieri. Imma anyway, fil-presidenza tagħha di daħlu liġijiet f'ċertu stati nsejt ma l-evanzal ċaħat jista' jikkonferma li hemm li ma stati nsejt li ma statu li wara l-baby jitwielet sa l-ewwel għandikun Kalifornja, wara ġimatej li jitwielet, immaġinaw baby ta' ġimatej. Tiġa twilet, għandek id-dritt toqtlu għax għadu mhux sarbi, għax għadu mhux iman. Mhux uman, mhux human, mhux ħaj, mhux għadu just biċċa laħam. Il-biċċa ara kemm hemm momja biex jivvotaw l dawk in-nies kollha. Issa jiena nirringrazzja lil Alla lis-Sidi Ġesu Kristu. Sewwa li Trump tala t-tim tiegħu għax wara kollox mhux Trump biss imma t-tim kollu tiegħu li kollha Kansas qiegħda hekk dik il-liġi xi pjaċir.
li daw talaw u nemmen għaliex qed nitkellem fuq għallum, għax nemmen li jaffettwa lil Malta. Nemmen li jaffettwa l-Italja, nemmen li jaffettwa lid-dinja. Issa, ħanirkom x'naħseb jien. U għaliex għandna bżonn nitolbu. Naf li ta' Trump, jiena nemmen li Trump għamel ħafna ġid meta kien fil-presidenza tiegħu 4 snin ilu. Però di ħanejda taħt li nħoss l-Ispirtu l-Alla tgħid. These next 4 years are not gonna be nothing the same. Daw l-4 snin li ġej mhux ħajkunu xejn l-istess bħal l-ewwel 4 snin. Jiġifieri għal dawk li intom qed taħsbu li ħadaw ħajkunu, for those of you who are thinking that the next 4 years of Trump in presidency are going to be like the same first 4 years, they're not going to be the same. I believe this is what I believe the Spirit of God is saying. Now, if I'm wrong, I will repent later. But I believe this is what the Lord is saying. It's not going to be the same type of 4 years. It's completely, drastically different. ħajkun drastikament differenti. Għednejda bil-Inglis biex jisamuni l-barranin. Now, fit-28 ta' Ottubru kelli ħolma bil-lejl. Ovvjament waqt li kont riqed, jiġifieri wara nofsi lejl żgur. Imma kelli ħolma fejn rajt li Trump rebaħ, tela ġie elett u rebaħ b'qabża kbira ta' voti. U rajt ċelebrazzjonijiet kbar ta' nies jiċċelebraw ġewwa l-Amerika. Jiena xxerjajtu dal-video u battu l-bost taħwa fl-Amerika, kemm minnkom rajtu dak il-video. Infatti xxerjajtulkom. U dejaqt ngħid li Alla qed jgħidli. So number 1 ma kontx 100% sure biex ma nkunx preżentus, imma nista' ngħidilkom li dik hija issa profesija twettqet. Ġifieri dak li l-mulej orini fil-ħolma fit-28 ta' Ottubru seħħet u saret. Ningrazzja l-mulej rebaħ Trump u għadda b'kaxkira kbira minn fuq Kamala u l-komplement. Allura, jiena nemmel il-mulej bħal tib ta' Amos kapitlu 3 versi 6 tgħid li Alla juri x'ħajsir lil profet il-qaddejja tiegħu ma jfissirx li jafu kollox imma jista' jurik biċċa. Amen, jurik biċċa law u biċċa lem. Dak li Alla jrid juri. Amen. Imma wkoll fil-video ħassejt li għandi ngħid u dan ix-xerjajt il-video xi ġimgħa nofsilu li l-poplu tal-Alla jrid ikompli jitlob. Għaliex issa Trump tela fi żmien totalment differenti. Hemm żewġ gwerri maġġuri għaddejjin fid-dinja. Għal-kemm u għal ovvjament u nifhmu x'hekk irid jgħid bħala President u nemmen li jrid iġib il-paċi, nemmen li jrid iġib il-paċi. Ma mhux imma l-affarijiet ħajkunu differenti jaħu. L-affarijiet ħajkunu differenti. U għalhekk iridu nitolbu. Għaliex nemmen li b'xi mod jew ieħor il-gwerra mhux bil-fors ħajifqu. Jista' jkun li ħajiskalaw. Imma jena u inti nistgħu inbidlu l-istorja. Isimgħuni aħwa. Li kieku Alla ma tanix il-privileġġ u l-qawwa awtorità glorjuża tas-sema biex aħna nbiddu l-istorja, jgħidlek ma titlob xejn għax tgħid xorta ħa nagħmilek. Mela qed jgħidlek biex titlob, sinjali qed tagħtik il-privileġġ inti tista' tbiddel l-istorja. Għax kieku x'titlob tagħmel? Ara li kieku Alla simgħuni ħi, titolbu xejn għax xorta hekk ħajsir ma jitlob xejn. Imma għalek titlob għaliex jekk titlob jiena nlesti nfajjaqlek artek. Imma jrid jindem il-poplu. Il-poplu jitfittex wiċċi, jridu tumiljaw ruħkom. U aħna l-poplu, aħna parti mill-poplu Malti, dawk li intom intomx Maltini ma tgħixu Malta, mela il-missjoni tagħkom qiegħda Malta issa. Now your mission is no longer in Nigeria, India, Pakistan, whatever. Now it's in Malta your mission. Do you understand? Like when I was living overseas. Meta jena kont qed ngħix barra Malta, il-missjoni tiegħi nutlu nqgħod naħseb f'Malta sa bdejt il-missjoni tiegħi fejn batni. Fejn għala batni, hemmhekk il-missjoni tiegħi. Amen. Hallelujah. So I want, amen. Issa jiena llum qed titkellem kif aħna nitolbu għan-nazzjonijiet. And I want to encourage all the church and all the people of God. No matter what denomination you may be in. Ma tagħmilx l-ebda differenza Alla jara l-qalb. Hemm dottrini ovvjament li mhux ħanitkellem fuqhom illejl, imma l-importanti bħalissa hija li inti tfittex wiċċ il-mulej, li inti titlob, li inti tubilja ruħek u inti titlob. U naqgħod ma' knisja, jekk jista' jkun naqgħod ma' knisja Kristjana bħal River of Love. Fejn ħatara l-qawwa tal-Alla, fejn ħajjitolbu, fejn jkun hemm it-talb għaddej. Sewwa mhux talb treddin, talb li jiġi indirizzat Alla, molli Alla u glorifikat Alla u ħadd ieħor. Amen. Thank you, Jesus. Xejn inti wkoll tibbenefika minn daw il-barkiet. Għax Alla mhux ħajħallik b'xejn, Alla jgħolli lilek, Alla jbirek lilek. Amen.
Isimawni, morru fi ktib ta' Mattew kapitlu 6, daw huma skritturi li huma popolari ma'kom, mhux xi ħaġa ġdida, ċertu affarijiet li qed ngħid. Mela skont ma rajna fil-ktib ta' l-ewwel Samuel 12, 23, aħna nkunu qed nidimbu meta aħna ma nitolbux. Tgħid li għaliex hija daqshekk big deal li aħna nitolbu, Alla mhux ma jistax jagħmel li jridu mingħajr ma jitolbu. You will be surprised, u naf li ħafna di mhux ħajfmuha, jekk speċjalment għadek fil-bidu fil-mixja tiegħek mal-mulej. Alla ma jistax jagħmel li jrid. Mingħajr ma inti titlob. Konta tafu di? Sa naftit, li kieku Alla jista' jagħmel li jrid xorta waħda, x'jagħmel x'il madoffi qiegħed jagħmel jgħid il-poplu tiegħu jitlob. Għaliex mela titlob? Ma jistax Alla jagħmel li jrid. Intom tiddu tifmu ħanara, il-muletikom grazzja tifmu għadi, hemm kors ħieħ, Believers Authority u the Kingdom of God. Imma ħandikom għaliex Alla ma jistax mingħajr mal-poplu tiegħu ma jitolbu, ma jistax jagħmel li jrid. Meta Alla krea d-dinja u poġġa l-bniedem fuq id-dinja u poġġa fuq il-ġnien tal-Eden u li l-bniedem qabdu biex hu jieħu ħsieb l-art kollha u jġibha f'ordni sewwa, Alla id-dinja ta' fidej il-bniedem. Alla ma tax il-ġenna fidej il-bniedem li Alla. Alla tal-Adam u Eva, il-bniedem taħ fideħ id-dinja biex juħsib id-dinja. Xogħol il-bniedem Adam kien li l-ġenna iġiba il-ġenna iġiba tirrifletti fuq l-art, ġifieri l-art issir ir-riflessjoni tal-ġenna, dak kien xogħol il-bniedem. Mela, meta ħalaq l-Adam u Eva, ħanibdew minn hemm. Għax hemm teoriji ta' dak li jgħidula tar-razza ta' umani qabel Adam. Imma ħanibdew minn mindu Adam il-qudiem. Adam il-qudiem, il-ġenna ovvjament. Il-ġenna kienet baqgħet sewwa kemm kien diġà ġie mwarrab il-barra x-xitan. U fuq l-art kien hawn chaos. Xi ħadd dak il-chaos għamlu. Imma dak huwa hemm teoriji. Imma Alla poġġa tnejn min-nies fi xbija tiegħu perfetta. Bil-qawwa tiegħu, bil-awtorità tiegħu, bl-abilità tiegħu. Biex dan il-kaos iġibu f'ordni perfetta. Għattifmu? U Alla għallhom katru u dominaw. U din il-kaos ġibuha f'ordni divina. Min flok, meta dimbu u bdew jagħtu widan lid-demonju, samaw u għabdewx għal id-demonju biex imbagħad il-manager tad-dinja huma Adam u Eva għaddewlu fidejh iċ-ċwievet li huma l-awtorità li Alla kien tal Adam u Eva biex iġibu d-dinja f'armonija perfetta. U minflok għamlu hekk tawa lid-demonju għax għarraq bihom għax inti qatt ma għandek toqgħod konverzazzjoni ma' demonju toqgħod tisma' x'għandu jgħid. Sewwa? U spiċċa d-demonju however. Minn dakinhar il-qudiem id-demonju sar l-alla għażajra tad-dinja. Għax qablu l-alla tad-dinja kien il-bniedem. Kontu tafu li l-alla tad-dinja kien il-bniedem? Alla tad-dinja tinżiġ il-kelma Alla ma jfissirx hemm ħafna tifsiri ta' x'inhu Alla, meta ngħidu Alla ġifieri Alla poġġa l-bniedem biex jiggwardja, biex jiggverna, biex jiddomina id-dinja u jġiba f'armonija bħas-sema. Jaħkem fuq l-art. Il-moment li dimbu, bil-Ingliż he forfeited bil-Ingliż, kif dejda bil-Malti? ċeda tilef din il-privileġġ u taħ lid-demonju. Once li taħ lid-demonju, salla taħ dak il-privileġġ il-bniedem taħ 7 ijiem, 7,000 sena biex jiġib id-dinja f'ordni. Minflok ġab l-infern fuq l-art. Ġab l-infern fuq l-art. Id-dinja sar til, perverżjonijiet, affarijiet diaboliċi, letteralment. Demonji, anġeli li waqgħu mis-sema bdew jagħmlu sess mal-bniedem u perverżjonijiet, mart, dak huwa kollu ir-riżultat tal-infern.
Ġi Ġesu 2000 sena ilu bħala Alla li sar bniedem huwa mar fostna biex jerġa' jirrestawra lura dak li tilef Adam. U għalhekk il-Ġesu fl-ewwel Korintin 15 vers 44 sa 48 Ġesu jissejjaħ l-aħħar Adam jew it-tieni Adam. It-tieni u l-aħħar Adam. Jiġifieri Ġesu ġie jirrestawra u jirritorna lura dak li l-ewwel Adam tilef. Meta Ġesu ġie rebaħ fuq ix-xitan, ħalura minn idej xitan iċwivet l-awtorità li Adam, l-ewwel Adam, kien tilef. Ħadhom lura Ġesu u għalhekk issa beda jistabilixxa s-saltna tiegħu fuq din l-art biex jerġa' jirristawra din id-dinja. Jirristawra din l-art. U għalhekk Ġesu meta ġie nibdew naraw l-ewwel darba l-manifestazzjoni tax-xjaten. Għax id-dinja kienet miżawda bix-xjaten bħal ma s'issa, immissa m'għandhomx iktar dritt fuq il-bniedem li ġej imwieled minn Alla. Għax issa l-bniedem imwieled minn Alla ma xi imwieled mill-art, imwieled mis-sema. U dak li ġej fuq is-sema huwa fuq kollox. U fuq kulħadd. Allura f'daw l-2000 sena Alla beda jirristawra d-dinja jerġa'. Sewwa. U meta Ġesu daħal f'din id-dinja, bdiet terġa' tisseħħ ir-rieda tal-Alla. Kif jixtieqha vera Ġesu x'talab f'Mattew kapitlu 6. Tiġi saltnatek u jkun dak li tridin kif is-sema hekk ukoll fuq din l-art. Taf xi tfisser dik hu? Li Ġesu ġie biex ir-rieda tal-Alla li ma wettaqx l-ewwel Adam, iwettaqha hu u s-saltna tal-Alla u r-rieda tal-Alla tibda sseħħ fuq din l-art. Għax qabel ma kienx qed isseħħ ħlief pocket żgħar l-ewwel hemm. Issa ġab nazzjon sħiħ, ġab poplu sħiħ li ħajibda jsiru imwilda minn Alla, imwilda mis-sema, b'awtorità b'qawwa u jiddomina fuq din l-art. U issa nibdew naraw ir-restawrazzjoni tal-umanità fejn ħafna minn nies jibdew jsiru tal-Alla, jitwildu minn ġdid, ifiqu, jinħelsu. U x'qed tara hemmhekk qed tara s-sema tinvadi l-art. Qed tara l-ġenna, qed tara dak li hemm fis-sema qed iseħħ fuq din l-art issa. Allura meta l-bniedem tal-Alla issa li jitlob, Alla qed jgħidlek jiena tajtek dritt, inti biddel id-dinja x'id-dinja qiegħda fidejk. Il-bniedem mhix fidej Alla, fidejk. Bħala kreatur id-dinja hija tal-Alla, nisimgħu sew. Bħala kreatur id-dinja hija tal-Alla. Imma bħala fidwa id-dinja hija tal-Alla, imma bħala manager id-dinja hija tal-bniedem. Qed tifhmu d-differenza? Qed tifhmu d-differenza? Jiena bħal meta immaġina inti għandek dar u inti krejtili li għamilna il-konvenju, għamilna il-kontratt u inti krejtili għal 5 snin. Għal dawk il-5 snin, għal kemm inti l-owner ta' dik id-dar, imma m'intix iktar il-manager huwa jien issa. Issa inti għabli krejtili biex nirabbi familja, minn flok għamil ta' dar tal-prostituzzjoni. Imma inti mhux għalhekk krejtili, inti mhux għalhekk tajtili f'dejja. Imma jiena hekk spiċċajt biddilta f'dar brothel, dar tal-prostituzzjoni. Allura, per eżempju, immaġini krejt din id-dar minn Mario u inti tisma' x'qed isir dik id-dar u tmur tgħid xorru cosa Mario. Tara l-Mario ħi, kif għamilha dik u jgħidlek jiena m'għandix xejn nsemma dik id-dar. Għidu jiena dik krejta lil dak biex jagħmilha dar fejn jibni familja wis u għamel hekk. Qed tifhem? U hekk saret mid-dinja, mhux għax Alla jrid dan il-ħażen, mhux Alla jrid din il-perverżjoni, mhux għax Alla jrid dan il-mart, dik mhix ir-rieda tal-Alla. Mhux Alla jrid il-ġenn. Mara seħ, raġel seħ, mara it-tfal nalmuhom kif jimmasturbaw u jagħmlu l-ħniżrijiet kollha tad-dinja. U nirringrazzja l-Alla lil Trump għax issa dawn mħabba da Trump u dat-tim bil-qawwa tal-Alla fuq idej bid-drija Alla fuq ħajjithom żgur id-dinja ħadd iteżżis dawn l-affarijiet tad-dlamijiet. Allura l-fatt li Alla qiegħda b'nies tal-Alla madwar l-Amerika biex jivvotaw dan ir-raġel, id-dinja kollha ħadd tiġi meżżessa. U hemm min ħajfraħ u hemm min ħajreżisti. Hemm min ħajjgħid welcome u hemm ħajjagħmel battalja. Għax il-battalja dejjem tibda fil-spirtu u timmanifesta fil-ġisem. Din hija battalja spiritwali. Imma jekk jiena u inti nżommu għajnejna fuq Ġesu, nżommu l-pożizzjoni tagħna li għandna fi Kristu Ġesu, ir-rebħa hija dejjem tagħna fi Kristu Ġesu. Halleluja.
Amen, aħwa. Thank you, Jesus. Isimaw Mattew, mux għax ma tafu ixta, imma biex nġeqnejnkom tarawa blenti differenti. Mattew kapitlu 6. Intom kontu tafu fis-Salmi 115 vers 6 għandekun, tgħidlek is-sema hija s-sema tal-mulej, imma l-art u ta' fit il-bniedem. Ġifieri s-sema tal-mulej u d-dinja tal-bniedem? Ġifieri s-sema juħsib Alla u mnalla. U l-art juħsib għal-bniedem. Għalhekk Ġesu kellu jsir bniedem biex dak li tila fil-bniedem Alla stess jirbħu lura u jifdih. Imma kellu jifdih mhux bħala Alla, kellu jifdih bħala bniedem. This is a powerful truth. Dan l-statement ħafna minn nies ma jafuhx. Ir-raġuni għax ħafna minn nies ma jarax il-Bibja. Ġesu, mhux l-ewwel darba nisma' ma kellu bżonn jimut għalina, ma setax xorta salvana mingħajr ma tqatt jiġi jimut għalina le, ma setax. Għax Alla poġġa regola u ma jistax iħassar għax ma jistax imur kontra dak stess li qal. Allora peress li jutal il-bniedem biex jifdi d-dinja, meta l-bniedem id-diżappunta lil Alla u ma wettaqx li Alla kellu jsir bniedem biex jifdi għaw stess. Jiena u inti nissejħu fid-dejja. Fi Kristu ovvjament, mhux bija nifsi, f'Ġesu jiena nifdi. Jekk intom salvajtu asmajtu li nipridka l-Vanġelu, jien lilek fdejtek tafu. Ma mhux fdejtek bid-dem tiegħi, bdejtek bid-dem ta' Kristu. Imma li ma smajtx ma salvajtx. Kellek bżonn tisma' biex issalva. U Alla qal fl-ewwel Korintin kapitlu 2 li Alla għażel il-bluwa tax-xandir biex il-bniedem isalva. Glorja l-mulej. Alleluja. Isimgħu l-ewwel Korintin, Mattew 6. Halleluja. Mela, vers 8, tkunux bħal pagani. Għax missirkom jafx teħtieġu qabel ma titolbuh. Intom mela itolbu hekk, jiġifieri itolbu xi ħaġa hekk, itolbu b'dan il-mod. Missirna li inti fismewiet. Jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek. Ismawni, apparti li Ġesu dan tiġa waqtaqa, għax Ġesu ġab is-saltna tal-art talla fuq din l-art, imma wkoll Ġesu qed jgħidlek ismawni. Itlob biex is-saltna talla tiġi fuq l-art. Xi tfisser is-saltna talla? Ġifieri Alla jiġi jsaltan fuq l-art. Għata biex ħajsaltan. Bis-slaten tiegħu. Aħna x'nisejħu? Ġesu jissejjaħ sultan ta' fejn huma dawk is-slaten? Għalli ma slaten taħseb li jirreferi? Mara nżejk li l-iskrittura tgħidlek Apokalissi 1 vers 6, Apokalissi 5 vers 10, l-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 9, tgħidlek li intom slaten issa? Ġesu huwa sultan ta' slaten. Mela isimgħuni meta intom meta jiena u inti mpaxxi lil għadu u nħalli dak li l-għadu jrid minni, qed inħalli lil dak li diġà maffeċ tellef isaltan fuqi. Meta jiena msejjaħ biex insaltan fuq. Tifux qawwa dinan. Jiena u inti msejħin biex insaltnu. Inti taħseb li Alla miet u sar ikkappullat fuq dak is-salib ġas biex imur neħli sa' kun nar taħat fil-għodu. Taħseb li dak huwa l-Kristjaneżmu. U laqqas għal dawk li tiġu ssib fil-ħaxija, l-istess ħaġa. Alla lilek sejħlek biex issaltan. Seħlek biex tiddomina fuq id-demonju, fuq l-opri ta' xitan, tkisser dak kollu li Ġesu dak l-autorità assoluta biex kissru fl-isem ta' Ġesu Kristu. Halleluja. Għalhekk meta nitolbu naraw differenza. Mhux nitolbu għax hekk suppost, nitolbu għax jagħmel differenza, għax it-talb tagħna jagħmel id-differenza. Amen. Mis-sena li inti fismewiet jitqaddes isbek tiġi saltnatek u jkun dak li trid int. Xi jrid Alla? Alla jrid il-mart? Alla jrid il-firda fil-familji, Alla jrid tifrik fil-knejjes, le Alla jrid il-gwerer, le. Dak mhux Alla jridu, dak ix-xidan iridu, kemm jinqerdu jaħasra ħajjiet innoċenti
Forsi mhux kollha innoċenti, imma sa ċertu punt kollha innoċenti u ħadd minnhom innoċenti. Ħadd minnhom innoċenti għax aħna kollha midinbin, allura ħadd minnhom innoċenti minn dak ingħad. Imma għandek ħafna nies innoċenti għax hemm ħafna minnhom li jmutu l-gwerra ma jridux. Ir-Russja biss tilfet 500,000 soldat minn. Ġili għaddilek minn rasek fejn marru da. Daw kollha kienu humilda minn ġdid. Ħajinfaqa l-infern minn. Tifmu għaliex għandna bżonn nitolbu. Taħseb li kollha minn ġimmi bawt gwerra kollha jixtuq jmorru. Ma nemminx li kollha jixtuq jmorru. Hemm minnhom kollha jmorru kontra jrieda tagħhom imsiken. Int immaġina, int jew wliedek jibgħatuhomlok għall-gwerra bil-fors. It-talb ħajjagħmel id-differenza, it-talb tan-nies Talla li għandhom l-istess taħbita ta' qalb Talla taħbem fihom. Mis-sina li inti fi żmewit, għaddes ismek. Tiġi saltnatek, kun dak li tritin kif fis-semek ukoll fl-art. U dak li titolbu, morru fl-ewwel Timotju kapitlu 2. Thank you, Lord. Għal dawk li intom isimgħuni. Dawk li intom qed tistennew li issa Trump ħajġib il-ġenna tal-art. Ġesu biss jista' jġib il-ġenna fuq l-art. Imma jixtieq il-kooperazzjoni tiegħek għax inti iktar ma titlob u inti iktar ma tkun verament iddedikat u konsagrat għal-Alla, kull fejn tmur inti tġib il-ġenna tiegħek tal-art kull fejn tmur inti. Jiena nemmen li ħajsir ħafna ġid permezz ta' Trump, President, u għandu tim madwaru li huma vera jogħġbuni wkoll. Ma fl-aħħar mill-aħħar. Bħalma kien qal il-mulej senta ilu, tiftakru? U bħalma tkellem minn bosta profeti, ma qabel ma smajta minn għand ħadd ieħor tiftakarx qal il-mulej? Qal li you have just entered the season of war. Qabel ma bdiet il-gwerra kont qedtilkom? Tiftakru? Kont qedtilkom konna ġejna tolbu? U jiena nemmen, ħanilkom x'inħoss l-ispirtu tiegħi. Inħoss l-ispirtu tiegħi li aħna qegħdin bil-Ingliż jgħidulu bil-Malti precipice. Preċepizzju. Fil-xiver ta' ma mhux bil-fors irdum, precipice, ma nifhem x'qed tgħid. Ta' bidla totali mondjali. Fil-spirtu f'tarf ta' bidla totali mondjali. Jiena nemmen ukoll f'dan iż-żminijiet li l-mulejti qajjem bosta nies f'kull sfera, f'kull kamp, nies li huma midluka minn Alla. Li jisimgħu il-vuċi tal-Alla, jafu l-viżjoni tal-Alla. Apostli, profeti li Alla tqajjem biex ir-rida tal-Alla sseħħ fuq din id-dinja. U nemmen li ħajkun hawn min spiritwali kbir. Però nemmen ukoll li ħajkun hawn teżżiż kbir madwar id-dinja. U nista' nifhem għaliex ħajkun hawn min spiritwali għax il-hawn min spiritwali ħajsib il-byproduct minħabba tal-biża li ġejja fuq din id-dinja. U ħafna jiġru lejn il-mulej. F'daw l-aħħar ġimgħatej, rajna rħula sħaħ jiġu totalment miknusa. Jew floods, arar kbar, jew nkella hurricanes kbar, irħula ta' mhux triq. Miknusa ta' xejn. La dar waħda ma teżisti. Msiken dawk li mietu. Ma dawk li baqgħu ma baqalhom xejn issa. Ħlief iduru lejn il-mulej. Imma qabli meta ħasbu li tilfu kollox, sabu l-ġid ta' kollox. Għax isibu l-Ġesu Kristu. Mhux għax nixtieqha fuq ħadd, u dawn l-affarijiet ħadd ma jixtieqhom fuq ħadd, imma dawn ma realtajiet li jista' jiġri lili u lilek f'kwalinkwa ħin. U pajjiżna mhijiex differenti minn pajjiżi oħra. Jiġifieri Maltin kunu wumli, għax dak li naraw f'pajjiżi oħra jista' jiġi hawnhekk f'Ħakkadajn. Imma jiena nemmen li għaw poplu Malta li jħobb il-pajjiżna u jħobb l-Alla. Bħal mem l-Amerika.
Nemmen li jista' jkun hemm il-ġudizzju tal-Alla ġej fuq id-dinja u fuq l-Amerika 100%. Għas għandi dubju wieħed. Ma jfissirx ma jkunx qed isir ġid f'daqqa waħda. Għax inti meta jkun hemm il-ġudizzju wkoll ħafna nies jesqu mħabba li dak kullet jaraw dwarhom jibdew umu spiritwalment u jibda tiġilhom il-bozza. Amen aħwa? U għalhekk jiena inti għandna bżonn nitolbu. Ħajdi l-aħħar waħda nitolbu. U dawk kollha qed issegwu inżurku btejkom u anka jtolbu. Sibu ħin biex issumu. Vers wieħed it-tieni l-ewwel Timotju 2. Nitlolbok l-ewwel net li jsiru suppliki, orazzjonijiet talb turat il-ħajr għal bnedmin kollha. Aslaten, jiġifieri għal gvernijiet, prim ministri, presidenti, jitolbu għalihom. Għal dawk kollha li għandhom xi awtorità, sew governattiva, sew ċivili u sew spiritwali. Biex nkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-sliem. Mela isimgħuni, Alla tgħidlek dal-kliem. Malta għawda x'isimgħu. Tridu l-paċi fuq pajjiżna, tridu l-ġid fuq pajjiżna, la l-Labor u laqas in-nazzjonalisti ma ħajamlu differenza. Tafdax il-bniedem għax jiddiżappuntak. U suppost u Alla jrid li l-bniedem jiddiżappuntak. Ħalli tinduna li inti ma tista' tafda lil ħadd ħlief il-Kristu Ġesu biss. Anzi Alla ħares ma jiddiżappuntawx il-partitari, ħalli tiftakar daw mhux Alla, hemm wieħed biss Alla u hemm biħes wieħed Salvatur, Ġesu Kristu ħadd ma ħodlu posti. Alleluja. Amen. Għalhekk nitolbu, issa meta jiġi għal-vot għamel dmirek u vota. Imma għalhekk nitolbu għax bit-talb jinbidlu l-affarijiet. U dak li nemmen li ġara ġewwa l-Marka, li Alla għalli għajjem poplu li għandhom il-biżat Alla, perfettu mhumiex bħal mhumiex inti perfett int lanqas, imma għandhom il-Alla f'ħajjithom. Aslaten itolbu aslaten għal dawk kollha li għandhom xi awtorità biex inkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-sliem. Mela Alla tgħidlek itlob jekk trid id-differenza. Itlob jekk trid tara d-differenza seħ. Itlob. U mhux li toqgħod tgerger, itlob ħatara d-differenza. Nistgħu naraw differenza f'pajjiżna. Jiena nemmen li ġej differenza f'pajjiżna. Jiena nemmen li ġej żmien fi żmieni u fi żmienek li l-ħmiġ li qed jippruvaw jgħaddu fl-iskejjel ħajn Alla. Żommuha markawha dija profezija. Żommuha għalawha. Fissem Ġesu Kristu. Il-ħmiġ li qed jgħaddu qed jippruvaw jgħalmu jindottrinaw bil-perverżjonijiet tal-indottrinazzjoni tal-ġenru, gender confusion, dak irid jiġi maqluq kollu mill-iskola. L-ideologija tal-woke li mija woke xi għax infatti tillupjak u ġiblek seħer minn l-infern. Kollu jrid jinqala minn ġo pajjiżna fil-ġenerazzjoni tiegħi tiegħek naraw għadi. Għodda bħala profezija. Glorja lil Ġesu. Mela jiena u inti qed jgħidlek bit-talb tiegħek tistgħu tbidlu gvernijiet. Tistgħu ittellaw gvernijiet, tistgħu twaqqgħu gvernijiet. Bit-talb tal-Kristjani. Tafu? Narinkom l-aħħar skrittura? Ġeremija 1 marru hemm. Tistgħu tbidlu pajjiżkom, tistgħu tbidlu l-wiċċ ta' pajjiżkom. Ġeremija kapitlu 1 marru hemm. Ara x'qal il-mulej lil qaddejt jew il-profeta Ġeremija. Issa di ħanilkom x'qal il-mulej li meta kon ġej Malta. Meta ġej Malta ġifieri l-ewwel darba li ġejt Alla bagħtni mill-Amerika biex niġi Malta, jien kont ngħix l-Amerika. U ma jiddispjaċini xejn li kont ngħix l-Amerika. Nirringrazzja l-Amerika għax l-Amerika ntqajt ma' Ġesu. Għax hawnhekk ma' reliġjon u paganizmu ntqajt. Ġesu ntqajt miegħu l-Amerika. U jekk tgħid li għax Alla tiegħi Amerikan, ngħidlu ħafna iktar mill-Amerika. Halleluja. Isimgħuha. Ġeremija kapitlu 1. Qed jgħid il-Ġeremija di meta l-mulej batni mill-Amerika qal li ħanibatek Malta bħal profeta Ġeremija. Jien m'iniex il-profeta Ġeremija, all right? Jiena Gordon Jomanshe and I'm happy to be him. Vers issa isimgħuha. Isimgħuha waqrawha miegħi għax din hemm li għalija. Dija nemmen għalik. Ejdil dak taħdek, di għalik. Ejdi dik taħdek, din għalik. U l-mulej ħareġ idu u mesli fommi. U għalli il-mulej, ara,
Etlek klimi fuq fommok. Mela mhux iktar kliem il-bniedem, issa kliem Alla da. Ara jien illum qedtek, illum jiena qedtek fuq il-ġnus u s-slaten u s-saltnit biex taqla u tġarraf biex teqret u biex tħott biex tibni u biex tħawel. Għandi messaġġ jismu l-mulej jibni u l-mulej jħott. Il-mulej jibni u l-mulej jħott. U ġietni l-kelma tal-mulej u għalli, x'inti tara Jeremija, x'inti tara Gordon, x'inti tara John, x'inti tara Frankie, x'inti tara Mario, x'inti tara Noel, x'inti tara Tanja, x'inti tara Jezreel, x'inti tara Rebecca, x'inti tara. X'edna, jiena dinek x'nara? Jiena nara s-saltna talla tiġi fuq din l-art. Halleluja. Issa, jekk niġu raptured, tħabbix għazek, mux ħan nimissjaw ħafna d-dinja. Imma waqt li jgħataw, jina u inti rridu namlu xogħolna. Amen, mux għatir, ejja, kem ħaddum, ejjax, għandi ħafna kontijiet. Come on, boys and girls. Aħna jina u inti l-melħ tal-art. Inti t-tama ta' dan il-pajis. Amen, inti d-dawl ta' d-dinja, fi Kristu ovvjament. 11 u ġitni l-kelma tal-mulej għal-jara inti xinti tara Ġeremija. U jina weġibt jgħat nara ferra tal-Ewsa. U l-mulej weġibni sewa rajt għax jina nħabrek biex kelmti is-seħ. Għalix ħabrek, għalix ħabbarna l-mulej. Għalix, per esempio, kamilu, ħana għedin 6 ta' Novembru u fit 28 kelli dik il-vizjoni ħolma. Li rajt il-Trump tela brebħa assoluta kbira u rajt il-ruxma ta' nies jifirħu. Dak li rajt. Il-mulej orjili u seħħet. Issa ma saħħitx għax orjili, ma kellux għalfej orjili. Imma t-najdilkom il-mulej jatik vizjonijiet biex inkoraġġik. Il-mulej jatik klim biex inti tir-relisjon fuq id-dinja. Għax biex meta tir-relisja l-kelma talla, is-seħħ. Meta tir-relisja xjej talla, is-seħħ. Għalek għandu bżon li l-ek biex s-seħ dak li jgħajt. Tiġi saltatek u kun dak li titint. Jien poġġejt klim fommok biex inti t-rilisja klimi u biex klimi s-seħ. Halleluja. Għajan ummu bil-ifqa, kullaħti ummu, mel saħwa. Thank you, Jesus. Għal dawk li jintom tarawni fuq YouTube u Facebook televizjoni, għazza zaħwa itolbu l-missirna fis-sama, murru għaraw Ġwanni 15, 14, 16, murru għaraw sew biex tara kemm darba l-mulej wedek, jekk inti żomm klimu, jekk iżomm kelmtu, jekk inti titlob il-missir f'isem Ġesu Kristu u jisimek, halleluja. Itlob għal pajjiżna, itlob għal Trump, itlob għal l-Amerika. Għaliex, għax l-Amerika taffettwa d-dinja kollha. L-Amerika taffetwa d-dinja kollha. Illum jekk hawn xi ħadd illejla li pastorina nixtieq inkun naf li inta Ġesu għax m'iniex imwieled minn ġdid. Jekk inti m'intix imwieled minn ġdid, ma tafx jekk inti salvat, ma tafx jekk inti intix iben Alla l-ħaj fi Kristu, għadak qatt ma bdejt ħajja ġdida ma' Ġesu Kristu, inti talb tiegħek sas-saqaf jasal u jerġa' lura. Għalhekk jekk inti titwieled minn ġdid hawn xi ħadd illejla li pastorina titwieled minn ġdid, tibda ħajja ġdida mal-mulej hawn xi ħadd illejla xi l-ewwel darba ħajtek il-mulej hawn xi ħadd. Olli dejk malajr hawn xi ħadd. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, illum inti għandek opportunità. Amen, grazzi Ġesu, lesti biex tagħtu ħajtkom il-mulejla? Lesti biex tibdew timxu miegħu? Amen, mhux ġast talba mbagħad tagħmel it-trita, timxi mal-mulej. Amen, hawn xi ħadd ieħor jimxi ma' Kristu mill quddiem. Mela jgħidu dit-talba warajja minn qalbek, poġġi jdejk fuq qalbek u għid it-talba minn qalbek u minn fommok warajja, kulħadd jgħid it-talba warajja, please. Missi Qaddis. Nirringrazzjak tal-kelma tiegħek. Nirringrazzja tal-imħabba kbira tiegħek. Grazzi mulej li inti tajtni din il-privileġġ li ngħix f'dawn iż-żminijiet u qajjimtni f'dawn iż-żminijiet. Mulej naraf li jiena mingħajrek ma jien xejn u ma jien kapaċi għal xejn. Għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Salvani minn nar tal-infern. Aħsilni bid-dem Qaddis tiegħek. Imlini bl-Spiritu Santu u nemmen b'qalbi kollha li Ġesu Kristu huwa tassew li bentala l-ħaj li metalija fuq is-salib u li permess tal-mewt u l-qawm minn tiegħu jien salvat
Dan mhux mertu tiegħi, dan mhux bis-saħħa tiegħi. Imma dan bis-saħħa tiegħek mulej. Ġesu, mulej tiegħi u Alla tiegħi salvani. Invadini bil-Spiritu Santu u millum il-qoddim jina niċħat l-demonju nejt le għal dak li d-demonju jrid fil-ħajja tiegħi. U dak kull konnessjoni li kelli ma' xitan f'ħajti f'xi erja jew oħra inkissira minn fuq ħajti u niddikjara li jiena ta' Ġesu Kristu u Ġesu Kristu huwa tiegħi. Għal glorja tiegħek missier. Amen, amen. Għatu ċebċiba kbira lil-mulej. Halleluja! Jesus, Jesus, Jesus. Għal daw kolla li tarawna f'dan il-messaġġ, nħeġġiġkom biex kunu magħna id-29 u 30 ta' Novembru ikunu l-ġimgħa u s-sibt. Il-ġimgħa fis-seba' is-sibt fl-10 ta' filgħodu, il-sibt fil-seba' ta' filgħaxija, mbagħad il-ħadd filgħodu fl-ewwel ta' Diċembru u l-ħadd fis-sitta ta' filgħaxija ħajkonna konferenza Come Out in Jesus Name. Kif tinħares mix-xidan, kif tkeċċi x-xidan, kif tkesser il-saħħa jew magħmul fuq ħajtek, kif tkeċċi spirti ħżina minn ġewwa djarek, kif inti tgħix b'qawwa awtorità fi Kristu Ġesu biex Alla jużakha teħles il-ħadd ieħor. Ejja kunu magħna, il-bqija narawkom jekk Alla jrid il-weekend li ġej, il-paċi magħkom, l-Ispirtu Santu iżurek int fejn int. Il-mulej ħobbok narawk. Ciao, ciao, God bless you. Hallelujah. Jekk għandek bżonn it-talb oħra ġewnek malajr, prayer altar team, please come. Hallelujah.